Is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino Fawdex jos diversi tifkiriet tal-Papa Benedittu 16. Għar-rettur tas-Santwarju, Dun Gerard Boħaġar, esperjenza sabiħa illi fi kliemu tur il-kobor u l-umiltà ta' Benedittu 16 tinvolvi xewqa li kien jesprimi mal-assistent segretarju privat tiegħu. L-segretarju tiegħu Monsalfred Xwiereb kull meta kien jiġi għal ftit jiem fil-vaganzi tiegħu kien jitolbu jagħmillu pjaċir u kien jgħidlu propju mur ta' Pinu, itlob lil Madonna ta' Pinu għalija u kien jitolbu biex wara li jtemm il-qoddisa u t-talb jieħu ritratt quddiem il-Madonna ta' Pinu biex hu jerġa' jara dik il-warda li huwa poġġa f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Fi żjara f'Malta f'April 2010, Benedittu 16 ma żarx Għawdex, iżda l-kwadru biex bija tal-Madonna ta' Pinu kien inġib fuq il-Fossus tal-Furjana għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Fit-tmiema, Benedittu 16 kien offra lil din iġbija warda tad-deb li għadha fl-istess post fejn kienet poġġiet f'riġlejn il-kwadru. Dan il-ġest sar barfien għad-devozzjoni li tgawdi din iġbija fost il-poplu Malti. Il-Papa Benedittu dakinhar kien tagħna xi ħaġa ferm iżjed qawwija u speċjali. Għaliex propju fid-diskors kejken li jagħmel qabel poġġa l-warda tad-deb huwa kien qal dawn il-preċiżi kelmiet: itolbuha u sejħula Sultana tal-Familja. Dun Gerard spjega li din l-istedina tal-Papa intlaqet u ġiet iffurmata ġakulatorja li għadha tingħat kuljum. Sultana tal-Familja ħarstek fuqna dejjem żomm. Dun Gerard irrakkonta li ftit tal-ġranet wara li l-Papa ħalla Malta permezz ta' Monsinjur Alfred Xwiereb wassallu album b'tifkira ta' meta poġġa il-warda tad-deb. Il-Papa risponda għal dan il-ġest billi bat lis-Santwarju Fawdex waħda mill-mitri personali li kien juża fl-ewwel xhur wara li ġie elett bħala kap tal-Knisja Kattolika. Din il-mitra tinsab esebita fil-Mużew tas-Santwarju ta' Pinu. Ta' Malta kien wieħed mill-25 vjaġġ apostoliku li għamel barra l-Italja l-Papa Benedittu 16. Fis-sitt wieħed Benedittu 16 ivvjaġġa lejn il-Brażil bejn id-9 u 13 ta' Mejju 2007. Hemmhekk fil-bieb tal-Katedral ta' Sa Paolo intlaqa minn saċerdot Malti, Dun Peter Fenek, illi bi kważi nofs seklu ta' ħidma missjonarja f'dak il-pajjiż kien iddeskriva l-ġurnata bħala l-isbaħ jum ta' ħajtu. Huwa kien il-kappillan tal-Katedral sakemm miet ftit ta' snin wara.